Grazzi, Sir President. Irridu narfu l-abilitajiet u l-kapaċitajiet ta' kulħadd, irrispettivament mill-ġeneru tagħhom, billi fost oħrajn nassiguraw is-segwenti. L-itfal, bniet u subien, jiġu introdotti għal suġġetti STEM sa' minn età żgħira b'mod interattiv li jinteressom u mhux b'mod stereotipiku. Edukaturi jimmotivaw lill-istudenti sabiex jiżviluppaw l-abilitajiet tagħhom irrispettivament minn stereotipi, fil-waqt li jiġu msaħħa miżuri ta' career guidance ukoll f'dan ir-rispett. Sabiex skejjel jiġu assistiti fl-akwista riżorsi meħtieġa ħall-istudenti jiġu mħeġġa minn età żgħira jitlu fi proġetti ta' xjenza ħalli jekk jitgħallmu billi jagħmlu. Irridu wkoll nisa li jkunu għamlu suċċess f'karriri relatati ma' xjenza jiġu inkoraġġiti jaqsmu l-esperjenza tagħhom bħala role models u mentors fejn dan għadu ma jsirx u fejn kien hemm sforzi biex dan isir, irridu nsaħħu dawk l-isforzi. Grazzi, Sur President.